biex jibatuni Mount Carmel sakemm nidħol il-programm sabiex ma nsibx ruħi barra quddiem it-tentazzjoni irrid neddet illi se nagħmel suwiċidju. Inkella ma jibatunix. Din kienet biss waħda mill-ħafna esperjenzi kifra li qasmu residenti ta' ċentru terapeutiku ta' San Blas mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch meta qatta kważi ġurnata ma' residenti f'San Blas. Ir-residenti kellhom iċ-ċans li jaqsmu dak illi weġġaħħom l-aktar fis-soċjetà meta huma kienu fl-ar punt ta' ħajjithom fejn spjegaw li waħda mill-akbar pjagi kienet illi sabiex wieħed ma jibqax fit-tentazzjoni sakemm ikun qed jistenna biex jidħol programm irrid jistqar b'mod anka falz illi se jwettaq suwiċidju. Dan sabiex mill-emerġenza ta' Mater Dei jintbagħat f'Monte Carmeli. Oħrajn spjegaw illi hija ta' frustrazzjoni u diżappunt kbir illi l-gvern illegalizza possess ta' ammont żgħir ta' kannabis għaliex din tiffaċilita sabiex user ikompli jagħmel użu jew inkella jibda it-triq għall-użu. Ħafna spjegaw li meta waslu f'xifer il-mewt minflok sabu l-għajnuna mill-awtoritajiet sabu l-pulizija li skont xogħolhom kellhom jarrestawhom għax kienu qed jitlajjaw. President jiddikjara b'mod mill-aktar frustranti li l-awtoritajiet għandhom jarrestaw li traffikanti ta' droga u mhux lil dawk illi sabu ruhom jgħixu bla saqaf fuq rashom minħabba l-addiction illi jkunu fiha. Madana kollu r-residenti spjegaw kif il-Caritas tatom ħajja ġdida għaliex welditom mill-ġdid. Dan fil-waqt li ringrazzjaw b'mod mill-aktar apert lil Alex Borch tal-li tom widen. Minnaħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista f'kumment li tal il-medja spjega li huma bosta l-problemi soċjali f'pajjiżna li għandhom bżonn jiġu indirizzati. Dan sabiex persuni bħalma huma residenti tal-Caritas jingħataw ħajjithom mill-ġdid. Smajna diversi esperjenzi u sfidi soċjali illi hawn ġew pajjiżna. Tkellimt ma' diversi persuni li qegħdin hawnhekk illum li qegħdin jingħataw l-għajnuna biex joħorġu minn diversi addictions illi kellhom tul ħajjithom. Dawn huma realtajiet soċjali li għandna f'pajjiżna, ġifieri hemm anke semmew il-homelessness illi għandna f'pajjiżna, s-sitwazzjoni ta' Monte Carmeli li aħna bħala oppożizzjoni wkoll tkellimna diversi drabi fuqha u l-bżonn ta' anke sptar ġdid tas-saħħa mentali u anke wards speċifiċi ġo Mater Dei li jagħtu l-għajnuna immedjata lil dal-persuni li spiċċaw vittmi tal-addictions. Rridu naraw ukoll anke riformi holistiċi meta niġu biex nitkellmu fuq il-liġijiet kriminali u biex naraw anke kif ħannaqsu it-traffikar ta' droga. Huwa wieħed li kemm l-oppożizzjoni u anke meta l-Partit Nazzjonalista jkun fil-gvern se jkompli l-ħidma tiegħu sabiex kemm jista' jkun din il-pjaga tittaffa. Dawn huma sfidi li tkellimna diversi drabi aħna bħala oppożizzjoni, anke għandna il-kelliem Levan Bartolo illi tkellem diversi drabi fuq dawn is-suġġetti u aħna bħala oppożizzjoni ħanibqgħu nagħtu widen il dawn in-nies u anke natwaw il-proposti tagħna ta' kif nistgħu nevitaw iktar sfidi soċjali bħal manna llum il-ġurnata biex kulħadd ikun jista' jgħix b'mod seren ġew Malta għawdix tagħna. Net News tkellem mad-direttur tal-Caritas Anthony Gatti li spjega kemm hija importanti żjara bħalma kienet ta' Alex Borch. Dan huwa privileġġ li l-kap tal-oppożizzjoni ġi ġewwa San Blas, li tfisser ħafna wkoll għar-residenti li jsibu widna mill-awtoritajiet tal-pajjiż. Ovvjament smajna ħafna esperjenzi ta' tbatija kbira. U anka forsi xi ftit il-frustrazzjonijiet tal-kontradizzjonijiet fis-soċjetà tagħna fejn minn banda għandek droga li hija aċċessibbli ħafna u vera faċli biex issiba, imma mbagħad ovvjament konsegwenzi devastanti li ġib magħha li jirrikjedu għajnuniet u servizzi kbar. Caritas Malta ilha snin twal twettaq ħidma ma' dawk illi jkollhom bżonn riabilitazzjoni għal kwalunkwe vizzju, fejn dawk illi huma fil-bżonn ikollhom jistennew numru ta' ġimgħat sakemm ikunu eżaminati sabiex jgħaddu mill-programm. Meta persuna jmur San Blas jibda 6 ġimgħat fix-shelter fejn jibda preparazzjoni għas 6 xhur programm u wieħed jgħaddi minn proċess ta' riabilitazzjoni ibsa ferm permezz tal-għajnuna ta' tim ta' professjonisti. Imbagħad jibda l-programm li jieħu madwar 6 xhur u li jwassal sabiex resident ikun jista' jerġa' jibda jgħix ħajja diċenti fejn anke r-resident imur joqgħod f'dar Charles Michel il-Mosta fejn wieħed ikun aktar liberu jsib xogħol u anke residenza permanenti. Il-ħidma tal-Caritas ma taqafx mal-mument li dawn ir-residenti jlestu t-triq tagħhom fil-programm, imma dawn jibqgħu jsegwu lil persuna tul ħajjitha kollha permezz anke ta' gruppi illi wieħed jattendi. Intant waqt din iż-żjara Alex Borch anke kien ippreżentat bil-ktieb inħobbkom dwar Monsignor Victor Grek, il-fundatur ta' Caritas Malta. Propju qabel il-kap tal-Partit Nazzjonalista
tappoġġa jiekol mar-residenti ta' San Blas. Għal din iż-żjara, Alex Borg kien akkumpanjat minn Sera u l-ktieb kien ippreżentat mill-awtur Joe Kassar.